Aktar stqarrijiet marbuta mal-bżonn li nħarsu u niproteġu l-ambjent minn sfruttar kontinwu u żvilupp mingħajr ippjanar. Kien imiss lil Moviment Graffiti li kkundanna r-reklamazzjoni tal-art fix-xajra u ddeskriva dan bħala impatt devastanti fuq in-natura u r-residenti. Kienu ħafna l-entitajiet l-oħra li esprimew ruhom kontra din ir-reklamazzjoni tal-art, fosthom il-Koperattiva Nazzjonali tas-Sajd li wissiet li r-reklamazzjoni tal-art twassal għal katastrofi soċjo-ekonomika maġġuri minħabba l-ekosistema diversa tal-baħar, ekosistema li tant niddependu fuqha. Ir-residenti tax-Xajra wkoll tkellmu kontra din il-kwistjoni li tista' tbiddel il-kosta naturali f'din iż-żona. Fl-istqarrija l-Moviment Graffiti qal li huwa kontra dawn il-proġetti massiċċi li b'mod ċar se jibbenefikaw biss lis-sidien filwaqt li jqirdu l-ambjent prezzjuż ta' Malta. Wieħed ma jistax jitkellem dwar il-kwistjoni tar-reklamazzjoni tal-art mingħajr ma jissemmew proġetti kbar oħra bħat-torri fuq is-sit tal-ITS f'Pembroke, l-iżvilupp tal-Korintja f'San Ġiljan, kif ukoll il-proġett tal-Mistra li kollha se jipproduċu tunnellati ta' skart tal-kostruzzjoni u li huma raġuni għala reklamazzjoni tal-art hija meħtieġa. Il-Moviment Graffiti jiddikjara li n-nies u l-ambjent għandhom jiġu dejjem l-ewwel u jappellaw biex meta tittieħed deċiżjoni tinżamm dejjem is-sostenibilità tal-ambjent bħala priorità.